Mit-sena tal-Partit Laburista, partit li raddaw ta' xemx mhux biex jiddefendi l-privileġġ, iżda biex jimplementa programm radikali li jagħti lil kulħadd ċans għal ħajja ugwali. F'artiklu fuq is-Sunday Times, il-Prim Ministru Robert Abela ħares lura lejn l-istorja tal-Partit Laburista fl-okkażjoni tal-mit-sena mitwaqqif ta' dan il-partit. Dr. Abela spjega kif il-Partit Laburista irnexxielu jeħles mill-ktajjen tal-passat li xeklu lil pajjiżna għal snin twal, fosthom il-kriminalizzazzjoni ta' persuni omosessuali, id-diskriminazzjoni li affaċċjaw in-nisa u l-pjena kapitali. Saħaq kif il-Moviment Laburista kellu diversi sfidi. Għadda minn snin ta' uġieħ fejn ġenerazzjoni progressiva batiet biex sabet it-triq u reġgħet ingħatat il-fiduċja tal-elettorat. Fuq kollox, il-Prim Ministru saħaq li l-Partit Laburista dejjem jaspira li tejjeb l-opportunitajiet u sostna li bħala moviment progressiv għandna nġorru din il-fjamma ta' progress magħna sabiex inkomplu noħolqu preżent li sa ġenerazzjoni ilu kien jidher impossibbli. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista qed iħares il qudiem iżda wissa li l-prosperità tisparixxi malajr u għal din ir-raġuni għandna nsaħħu s-sigurtà soċjali, niddiversifikaw l-ekonomija u nkunu l-mexxejja fid-dinja diġitali. Sabiex dan jitwetta, il-Prim Ministru sostna li l-edukazzjoni hija ċavetta tas-suċċess u għalhekk il-Partit Laburista għandu jservi ta' mera għas-soċjetà filwaqt li jkompli jaħdem sabiex jipprovdi opportunitajiet ugwali.